Jinsabu għaddejjin fl-aqwa tagħhom l-aħħar tħejjiet tal-attività politika tal-Partit Laburista tal-ħadd li ġej u li se tkun indirizzata mill-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. L-attività f'format differenti bħala intervista se ssir fiċ-Ċentru Laburista tal-Imsida. News tkellem mal-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista Randolph De Battista fejn ħeġġeġ lil kulħadd biex jattendi b'mod partikolari lill-Misidjani u għatkellem ma' News dwar ir-riformi li l-poplu u tant aċċana lihom. L-enerġija biex inkomplu nbidlu kontinwament tinħass mhux biss fil-miżuri li nwettqu fil-gvern imma anke bħala partit. Fil-fatt l-attivitajiet tagħna dejjem nippruvaw nvarjawhom u nhar il-ħadd se jkollna stil differenti għandna intervista fiċ-Ċentru Laburista tal-Imsida u allura qed nistiednu lin-nies biex jingħaqdu magħna ħalli jkomplu jsegwu lill-Prim Ministru u jkomplu jħabbrilna x'miżuri se nkomplu ndaħlu fis-seħħ fil-ġimgħat li ġejjin fil-qalġit tal-familji Maltin u Awġin. L-attività politika bis-sem tal-Prim Ministru mexxej Laburista tibda fl-10:30 ta' filgħodu.